fl-iskola ta' tiniskop għal missjoni tiegħi bħala soru. Kliem Veronika Ġerada, soru Agostinjana li tkellmet magħna fl-okkażjoni tal-125 anniversarju mit-twaqif tal-Komunità Agostinjana f'pajjiżna. Kien f'Awwissu tal-1894 meta ġew l-ewwel Surijiet Agostinjani f'Malta mill-Italja u waqfu l-ewwel komunità f'Ħal-Qurmi fejn xarejn wara fetħu skola għat-tfal żgħar. Il-missjoni tas-Surijiet Agostinjani hija msejsa fuq il-formazzjoni u l-edukazzjoni ta' tfal u żgħażagħ u tmur lura meta l-fundatriċi tal-komunità, Sister Maria Teresa Spinelli, kienet tiġbor tfajliet li ma kellhomx aċċess għall-edukazzjoni fi Frosinone fl-Italja u fetħet l-ewwel skola pubblika. Min barra li hija soru, Veronika hija wkoll kap ta' skola u Mawa News spjegat li żewġ irwoli jikkumplimentaw lil xulxin. Ma nħoss li hemm konflitt bejn il-ħajja li rrid ngħix bħala soru u l-missjoni tiegħi fl-iskola, anzi jikkomplementaw ħafna l xulxin. Ovvjament il-ħajja fl-iskola anke tini l-iskop għal dak li qed ngħixu. Tul is-snin li ilha f'din il-missjoni, Sister Veronika tistqar li dawk li ħallu l-akbar impatt fuqha huma tfal bi sfond diffiċli. Sfortunatament illum il-ġurnata għandna ħafna tfal li qed jgħaddu minn ħafna problemi, ħafna ġieħ, ħafna tbatija, għalija l-ikbar sodisfazzjon tiegħi hi li b'xi mod nilħquhom. Ma sawx nibdlu d-dinja, imma jekk nagħtu xi ħaġa tifla għalija jkun biżejjed. Biex ifakru l-125 anniversarju, il-ħadd li ġej is-Surijiet Agostinjani se jtellaw attività fl-Iskola ta' St. Monica f'Birkirkara biex dawk li attendu jifhmu r-realtà li jgħixu s-Surijiet u l-istorja li ffurmathom tul is-snin. It-tfal u l-kbar ħajkollhom ċans jintaqgħu mas-sisters żgħar, sisters kbar, u max-xogħol tagħna u ikollhom ċans ta' hands-on activities ukoll. Pereżempju tfal ħajkollhom ċans jintaqgħu ma' sisters kbar illi jagħmlu xogħol bl-idejn u jistgħu anke huma jagħmlu dan ix-xogħol. Il-programm tal-attivitajiet jinsab fuq il-paġna ta' Facebook tas-Surijiet Agostinjani ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.